Fi-17 ta' Ġunju, Santa Emilia de Vialar, fundatriċi, għexet bejn l-1797 u l-1856. Santa Emilia għandha rabtiet speċjali mal-Gżira ta' Malta għax għexet fil-Gżejjer tagħna mhux inqas minn 11-il xahar u kienet hi li waqfet fostna l-kongregazzjoni tagħha, is-Sorjiet ta' San Giuseppe tal-Apparizzjoni fl-1842, 10 snin biss wara li kienet tadbidu għalija fi Franza. Il-miġja tagħha f'pajjiżna tixbaħ ħafna lil dik tal-Apostlu Missierna San Pawl. Kif se narfu aktar il-qudiem, Emilia kienet bint il-Baruni Jacques de Vialar u Antoinette Portal. Fil-Belġ kejkna ta' Gallic twildet fi Franza, studjat f'Pariġi, missiera kisira magħha meta hi kellha 15-il sena wara li mietet omma għax irrifjutat li tiżżewweġ. Kompla jeħrax kontrija meta hi bdiet tgħallem tfal abbandunati u fqar u tgħin u ddur bil-morda u l-makusin f'daru matul il-15-il sena li fihom bintu kienet twettaq l-appostolat tagħha. Iżda ta' 35 sena Emilia wirtet kemxa sewwa minant nannuha, il-Baruni de Portal, li kien tabib tas-Sultan ta' Franza. Bil-wirt tagħha Emilia xrat dar kbira u malaj setat tipprofessa il-voti reliġjużi flimkien ma' 17 sħaba. F'ħajjitha twaqfu 40 dar, xi wħud minnhom fl-Afrika, fl-Asja, fl-Awstralja u waħda f'Ġerusalemm. Interessanti ħafna l-ġrajja ta' kif Santa Emilia ġiet Malta. Talbuha tibgħat xi sorjiet tagħha l-Italja biex jieħdu ħsieb 50 nisa. Hi stess kellha tmur Tunes bil-ħsieb li żżur ukoll id-dar ta' Ruma, iżda fit-triqta għamet maltempata tal-biża'. Il-vapur li kienet fuqu tfarrak iżda hi u sħaba ħelsuha mill-għarqa. Waqt it-tiġrib tal-għarqa, il-qaddisa wedet lil San Pawl li għada mill-istess esperjenza fit-triqtu lejn Ruma u spiċċa Malta bl-ħsieb li jekk il-baħar jiskot tiftaħ dar il-belt għall-edukazzjoni tal-bniet u wkoll tiddedika kappella lil San Pawl. Bilkemm kien għadda xahar minn dan in-nawfraġju meta Santa Emilia laqet l-ewwel 3 novizzi. Il-qaddisa ġabet xi sorjiet minn Franza u waqfet skola l-Birgu fl-1842 li 3 snin wara ġiet trasferita għall-belt. Santa Emilia mietet fl-età ta' 59 sena minn komplikazzjonijiet ta' ftuq li sofrit f'żożitha waqt li kienet qed tgħin il-fqar. Meta mietet f'Marsilja fejn kellha il-Casa Madre fl-24 ta' Awwissu tas-sena 1856 kellha diġà 40 dar imxerdin mad-dinja. Il-Papa Piju XII iddikjara qaddisa u fi 17 ta' Ġunju tas-sena 1951. Hija l-qaddisa patruna tan-nisa mhux miż-żewġin. Emilia kienet l-akbar fil-familja imma kellha żewġ taħwa iżgħar minnha. Il-ġenituri ta' Emilia kienu Kattoliċi imma minħabba r-Rivoluzzjoni Franċiża kellhom jagħmdu lil Emilia bil-moħbi u omma għalmita r-reliġjon fid-dar. Meta mietet omma, Emilia marret boarding school meta kellha 13-il sena imma reġgħet lura Galileak meta kellha 15-il sena. Hemm għalmet liż-żgħażagħ fuq Ġesu. Emilia għamlet ħilitha biex tgħin lin-nies kif setat, kienet tagħti ikel u mediċini lil-fqar u saħansitra kienet anki iddaħħalhom ġadara biex tgħinhom. Darba waħda il-fqar kienu jeħtieġu xkora tqiq billi ma kien hemm ħadd biex jgħinha terfaħħa. Emilia għamlet sforz kbir u refet li xkora ta' tqiq waħedha. Ir-riżultat ta' dan l-isforz kien li nfetqet u baqgħet issofri mill-ftuq tul ħajjitha kollha. Il-kongregazzjoni tagħha iddedikata
lil San Giuseppe tal-Apparizzjoni għax kien laqata il-fatt li wara Marija San Giuseppe kien l-ewwel wieħed li sar jaf bil-misteru tal-Inkarnazzjoni. Santa Emilia u s-sorijiet tal-kongregazzjoni tagħha għadhom sal-lum jiddedikaw ħajjithom biex jgħinu lil-fqar, lin-nies bla edukazzjoni, l-imġewħin u l-morda. F'Marzu tas-sena 1842 twaqfet l-ewwel ġebla tas-St. Joseph Convent Sliema, il-Kunvent ta' San Giuseppe ta' Sliema, u l-iskola infetħel għall-istudenti fl-1881. Ir-rabta li Henry u Ines Casulani kellhom mas-sorijiet ta' San Giuseppe minħabba l-fatt li bintom Swor Cecilia għaddiet omora mas-sorijiet ta' San Giuseppe esponjithom għal devozzjoni lejn il-fundatriċi Santa Emilia de Villar. Tant kienu jaħsbu fiha li meta bintom Swor Cecilia kienet f'Ruma għal kapitlu ġenerali tal-Ordni, Ines kitbet lil binta li kienet ħolmot b'Santa Emilia. Ines ħolmot li kienet ma' binta u ħafna nies oħrajn f'bitħa meta lelħet lil Santa Emilia u urieta wkoll lil Swor Cecilia. Marru fuqha u kellmuha bil-Franċiż. Emilia ħadet pjaċir ħafna b'Cecilia. Snin qabel meta Henry u Ines marru Franza għal bidu tan-novizzjat ta' Cecilia huma kienu żaru il-qabar tal-ħġieġ li fih il-ġisem ta' Santa Emilia fid-dar ġeneralizja tal-Ordni f'Marsilja. Ma jistax jonqos li Ines kitbet b'idejha stess ġakulatorja lil din il-qaddisa ħabiba ta' Malta ukoll biex binta titħeġġeġ fl-imħabba lejn Ġesu. Dan li ġej hu x'kienet tħobb tgħid Santa Emilia de Villar. Huwa waqt il-provi li l-mulej l-aktar ġenna nħossu il-preżenza tiegħu. L-akbar konsolazzjoni tagħna f'din id-dinja hi li f'kollox nagħmlu r-rieda ta' Alla. Jeħtieġ imbaxxu rasna bis-sabar u bl-imħabba kollha għal dak li jrid jew jippermetti Alla. Jiena ċerta li Alla jgħinna fis-sija tal-bżonn. Ma jistax forsi jinqeda b'kull ma jiġri biex jilħaq l-iskopijiet tiegħu u jipprokura l-aktar ġid tagħna. U int, taf lil-Alla li anki l-mantelpati tal-ħajja jistgħu jkunu ta' gwadan għalik u għal tant oħrajn li jistgħu jibbenefikaw mis-servizz tiegħek. Talba. O Alla ta' dejjem tista' kollox, intoġbok li Santa Emilia de Villar taqdik bil-qalb fil-batut u l-imsejken, bit-talb tagħha qatina li naqdu bil-fedeltà lil ħutna kollha fi Kristu biex inti l-qana għandek fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.